Traċedja oħra fit-toroq Maltin. Kien għal-ħabta tal-10 tas-Sibt filgħodu meta raġel Ingliż ta' 39 sena kienet isuq karozza Peugeot 106 fit-triq Sant'Andrija Swieqi. Għal xi raġuni tilef il-kontroll u ħabat ma' karozza oħra tal-istess tip missjuqa minn mara ta' 35 sena mill-Mosta, kif ukoll ma' quadbike. Bl-impatt, il-quadbike spiċċat għoliet fuq il-karozza Peugeot missjuqa mill-barrani, b'konsegwenza li s-sewwieq tal-quadbike Anthony Grishti ta' 60 sena spiċċat kaxkar għal diversi metri. Għalkemm ittieħed l-isptar b'ambulanza spiċċat tilef ħajtu biss ftit minuti wara ddaħħal l-isptar. Iż-żewġ persuni l-oħra li kienu qed isuqu l-karozzi ma sofrew l-ebda ġrieħi u kien biss ir-raġel barrani li ttieħed l-isptar għax kienet isofri minn xokk qawwi. Rapporti jgħidu li s-sewwieq barrani kien taħt l-influwenza tal-alkoħol waqt li kienet isuq. Ftit minuti biss wara li seħħ l-inċident, il-pulizija bdiet għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha fuq il-post. Bitriq ikollha tingħalaq għal satejn. Il-Maġistrat tal-Ass Edwina Grima qed tmexxi l-inkjesta dwar dan il-każ.